Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi ma'kom. Illum fit-tieni ħadd tal-Għid niċċelebraw il-festa tal-Ħniena Divina. Aħna llum niċċelebraw din il-mħabba kbira u l-ħniena ta' Alla lejna. U għalhekk biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-ola ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf ta' Alla bil-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqat tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek iloli Ġesu Kristu flimkien mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' ħniena bla tarf, matul dawn il-festi tal-Għid intħeġġeġ il-fidi tal-poplu qaddis tiegħek. Qawwih ukoll fil-grazzja li tajtu biex kulħadd jifhem bid-den kollu bliema ħasil tnaddaf, bliema spirtu tnissem mill-ġdid u bliema demm infeda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien id-dixxipli kienu jżommu sħiħ fit-tagħlim tal-Apostli u fl-għaqda ta' bejniethom, fil-qsim tal-ħobs u fit-talb. Waqa' mbagħad il-biża' fuq kulħadd għax ħafna kienu l-mirakli u s-sinjali li kienu jsiru permezz tal-Apostli. Daw kollha li kienu jemmnu kienu ħaġa waħda u kienu jaqsmu kollox bejniethom, ibjaw ġidhom u kull ma kellhom u jqasmu dħul bejn kulħadd skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. U kuljum kienu jmorru fit-tempju flimkien, jaqsmu l-ħobs fi djarhom u jissieħbu fl-ikel bi qlub ferħana u safja. U kienu jfaħru lil Alla u l-poplu kollu kien iġibhom. U minn jum għal ieħor il-mulej kien iżidilhom magħhom lil dawk li jkunu salvi. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr il-Alla. Faħru lil-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Faħru lil-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħajjejdu wlied Iżrael għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħatejt dar Aaron għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħajjejdu dawk li jibżgħu mill-mulej għal dejjem it-tiba tiegħu. Faħru lil-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tiba tiegħu. B'saħħithom kollha imbuttawni biex naqam, imma l-mulej tani l-għajnuna. Qawwa tiegħi u għana tiegħi il-mulej u kien għalija s-salvazzjoni tiegħi, għajja ta' ferħ u rebħ fl-irejjex tat-tajbin. Il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Faħru lil-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Faħru lil-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu.
Ikun imbierek Alla u missier Sidna Ġesu Kristu li fil-ħnina kbira tiegħu reġa' wildinna għal tama ħajja bil-qawmin ta' Ġesu Kristu mill-imwiet u għal wirt li ma jitħassar la jittabba u lanqas jinxef. Dan il-wirt hu merfuħ għalikom fis-sema għax intom tinsabu taħt il-ħarsin tal-qawwa ta' Alla fil-fidi tagħkom li twassal għas-salvazzjoni li lesta biex tidher fl-aħħar ta' żminijiet. Għalhekk għandkom għax tifirħu imqar jekk issa għal ftit żmien ieħor jeħtieġilkom titniktu taħt ħafna provi. Bħalma d-deb li jintemm jgħaddim il-prova tan-nar, hekk tgħaddim il-prova il-fidi tagħkom li tiswa aktar mid-deb biex ikun jistħoqilha sasal għat-tifħir għall-glorja u għall-ġieħ meta jidher Ġesu Kristu. Lilu għalkemm ma rajtuhx intom tħobbuh. Fih qatt li issa m'intom xtarawh intom temnu. Fih intom tifirħu b'ferħ glorjuż li ma jistax jitfisser waqt li tiksbu l-għan tal-fidi tagħkom li hu s-salvazzjoni tagħkom. Din hija l-kelma tal-mulej. Emmin ta' xrajtni għajt il-mulej, ħenjin dawk li marawx u emnu. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dakinhar fil-għaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżża mill-lut bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom is-sliem għalikom. Kif qalek urjhom idejh u ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw lill-mulej, imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom is-sliem għalikom. Kif il-missier bagħat lili, hekk jien nibgħat lilkom. Kif għalhekk nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispiritu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Tomas, wieħed mit-tnax, jgħidulu t-tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu rajna l-mulej. Iżdu qalilhom jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqejjedx sebej fuq il-marka tal-imsiemer u idi fuq ġenbu, jien ma nemminx. 8 ijiem wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tomas kien magħhom. Il-bibien kienu magħluqa imma Ġesu daħal għad f'nofshom u qalilhom is-sliem għalikom. Imbagħad qal lil Tomas ġib sebek hawn u ara jdejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tomas u qallu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu emmint għax rajtni, ħenjin dawk li ma rawx u emminu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb.
Iżda dawn inkitbu biex intom temnu li Ġesu huwa l-Messija l-Iben ta' Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-mulej. Beżza u bil-bibien magħluqa. Hekk kienu id-dixxipli miġbura flimkien, imbeżza u bil-bibien magħluqa, kienu qishom qed jagħmlu self-isolation bħala grupp, mhux għaliex fil-pajjiż kien hemm lockdown, jew għaliex kien hemm xi periklu bħal manna aħna llum u għalhekk noqogħdu ġewwa, imma għaliex kienu mbeżza minn dawk in-nies li kienu lil Ġesu wasluh għall passjoni u l-mewt tiegħu. U kien għalhekk ta' sorpriża kbira u ta' ferħ kbir meta Ġesu ġie f'nofshom hemmhekk kif kienu miġbura bil-bibien magħluqa, l-istess Ġesu li huma kienu jafu qabel, imma li kienu abbandonawh, ħafna minnhom kważi kollha, abbandonawh fl-aħħar. U Ġesu meta waqaf f'nofshom għalilhom islim għalikom. Din kienet it-tislima tiegħu li ta' lid-dixxipli tiegħu hemmhekk miġbura flimkien. Jien nixtieq inħarsu lejn Ġesu u naraw dawn il-żewġ laqat illi isemmi l-Evanġelju llum li kellu mad-dixxipli u xjurina Ġesu għal ħajja tagħna. L-ewwel nett f'din il-laqa ma' dawn id-dixxipli meta l-ewwel messaġġ tiegħu kien islim għalikom, rid iwasslilhom il-paċi. Dawn kienu n-nies li ma baqgħux miegħu li f'wieħed fil-passjoni l-mewt tiegħu. U Ġesu meta jiltaqa' miegħu ma jaħtafhomx, ma jfakkarhomx fil-passat x'għamiltu, ma jagħmilx ilment għax hu spiċċa vittma u ħalleh waħdu, imma jgħidilhom islim għalikom, jagħtihom il-paċi, jagħtihom il-maħfra, iwasslilhom il-ħniena kbira ta' Alla, u mhux biss imma jagħmel lilhom ukoll dawk li iwasslu din l-imħabba, il-ħniena u l-maħfra ta' Alla. Hemmhekk fl-ewwel laqgħa Ġesu jgħinhom biex jelbu l-biża', il-biża' li ħallihom ġewwa bil-bibien magħluqa, biex ikunu jistgħu jelbu dan il-biża' u joħorġu il-barra ixandru l-aħbar it-tajba. Ħanħarsu lejn it-tieni laqgħa ta' Ġesu ġimgħa wara. Meta tid-darba kien hemm xi ħadd li ma kienx hemm fl-ewwel laqgħa, Tumas. Li avolja qalulu rajna l-mulej ma rridx jemminhom, issa kienx rasu jibsa. Jew inkella stinat, jew inkella għax għalih ma kinux kredibbli bħala grupp. X'kienet ir-raġuni? U rrid il-provi. Rrid, kif ngħidu bil-Malti, rrid jara bajnejh u jmiss bidejh. U Ġesu meta jiġi hemmhekk u jkun hemm Tumas, anki ma dan ma jkunx żgħar jew jaħtfu, imma jgħinu biex jissaħħaħ fil-fidi tiegħu.
jgħinu biex jemmen u jgħidlu għalhekk jgħidlu tkunx bniedem bla fidi imma emmen. U l-Tumas jgħinu biex jagħmel dik l-istqarrija sabiħa li fuq fom id-disċipli nsibuha l-ewwel darba u nsibuha propju fuq fom Tumas meta jgħidlu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Mhux biss ra il-Ġesu li rebaħ il-mewt li qam għal ħajja ġdida imma qed jarfu bħala il-mulej u Alla, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Kemm hu sabiħ li nieħdu dawn iż-żewġ ġrajiet flimkien, dawn iż-żewġ laqat ta' Ġesu mad-disċipli tiegħu u niftakru li dak li jagħmel magħhom jagħmel magħna. Lilna wkoll Ġesu jrid iwassal l-imħabba, il-ħniena u l-maħfra ta' Alla li tgħinna biex inkunu fil-paċi, ngħixu bil-paċi f'qalbna. U lilna wkoll Ġesu jrid isaħħaħ fina il-fidi biex aħna li kultant ukoll infittxu il-provi, infittxu affarijiet konkreti, jgħinna biex nissaħħu fil-fidi feħ għalhekk jgħid u qed jgħid għalina fost l-oqrajn ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Lilna wkoll Ġesu jrid jgħodna mal-ħenjin. Imma hemm ħaġa oħra importanti f'din il-ġrajja u ħaġa sabiħa ħafna li għandha messaġġ qawwi anki għalina llum. Ġesu rebbieħ, Ġesu li jirbaħ il-mewt, meta jidher li d-disċipli tiegħu jidher bil-pjagi miftuħa. U hekk jibqa' u dan huwa messaġġ li meta il-Tumas jgħidlu ejja miss il-pjagi, qed jgħidlu fl-istess waqt li tistqar mulej tiegħi u Alla tiegħi, ftakar dejjem li dan huwa Alla kollu ħniena. Il-pjagi x'inhuma? Huma sinjal ta' dbatija li tifdi, sinjal tal-imħabba u l-ħniena ta' Alla sal-aħħar. U għalhekk qed jgħidlu meta inti tistqar mulej tiegħi u Alla tiegħi, ftakar dejjem fil-ħniena ta' Alla. Li Alla huwa dak li jiġri warajna biex iwasslinna il-maħfra u l-ħniena tiegħu. Imma wkoll hemm ħaġa oħra, ftakar ukoll li inti trid tara lil Alla fil-pjagi tal-bniedem illum, fil-pjagi ta' żminijietna. U għalhekk il-pjagi ta' Ġesu jibqgħu miftuħa għax narawhom ukoll fil-pjagi tal-umanità tal-bniedem illum. U għalhekk meta jgħidlu lil Tumas ejja miss il-pjagi qed jgħid lilna lkoll li aħna wkoll irridu immissu l-feriti u ngħinu lil dawk li llum huma għaddejjin mid-dbatija. Min huma illum dawn il-pjagi miftuħa ta' Ġesu? Huma l-morda, huma dawk li qegħdin waħedhom u li jħossuhom abbandonati. Huma dak li qegħdin il-ħabs, huma dak li huma bil-ġuħ u bil-għaġġ. Huma dawk li qed jgħidu biex isalvaw, biex xi ħadd isalva ħajjithom. Huma dawk umiljati fid-dinjità tagħhom. Huma il-vittmi ta' violenza domestika. Huma tant nies li llum niltaqgħu magħhom jew nisimgħu fuqhom li qegħdin ibatu, dawn huma il-pjagi miftuħa ta' Ġesu. U għalhekk qed jgħidilna meta intom tgħinu
Met intom tieqfu ma' dawn il-pjagi ta' żminijietna, intom qegħdin f'dak li taraw tqimu lill-Alla li ma tarawx. Nitolbuh din il-grazzja llum biex aħna il-mulej isaħħaħ fina il-fidi biex jgħinna nelbu l-biża li żommna b'qalbna magħluqa, nelbu l-biża, inkunu mimlija bl-imħabba, bil-paċi u l-maħfra tiegħu, ħalli nistgħu nwasslu l-dawn l-oħrajn u speċjalment meta aħna nieqfu ma' dawk kollha li llum huma l-pjagi ta' Ġesu miftuħa ma' dawk kollha li b'xi mod għaddejjin minn tbatija llum. L-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini u Sidna li kien ikkonċeput mill-Ispirtu Santu. Twieled minn Marija Verġni. Metu difnuh għamen bejn l-wiet skont il-kodba mqazza. U tal-assema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li jum weġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqarma modija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qama mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew issa nresqu tal-bit tagħna lill-Alla fiduċja kbira fl-imħabba u fil-ħnina tiegħu. Kun mulej mal-Knisja tiegħek u għejna biex tkompli xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha. Nitolbuk mulej ħalli aħna dejjem nissaħħu fil-fidi u nemnu li inti dak li twassal lilna l-imħabba, il-ħnina u l-maħfra tiegħek nitolbu. Ejna mulej biex narawk fil-pjagi ta' żminijietna, fil-pjagi tal-umanità u naqduk kif għallimtna inti nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li qegħdin f'dan iż-żminijiet jiċċelebraw l-anniversarju ta' żwieġ tagħhom, nitolbu ma' speċjali koppja li llum jagħlqu 50 sena kieku qegħdin hawn, kieku huma f'ċirkustanzi differenti, tolbu għalihom u għal dawk kollha li jiċċelebraw l-anniversarju ta' żwieġ tagħhom biex tagħtihom l-għajnuna u tkun magħhom dejjem nitolbu. Nitolbuk mulej għal daw kollha li b'xi mod huma iħossuhom abbandonati, iżolati u jeħtieġu s-solidarjetà u l-appoġġ tagħna nitolbu. Ejja nagħmlu issa fis-skiet it-talba tagħna personali lill-Alla. Ilqa nitolbuk mulej dawn it-talbiet tagħna u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerta tal-poplu tiegħek biex dawk kollha li ġġeddu bl-istqarrija ta' ismek u bil-magħmudija jiksbu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Ilmu lej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżu ħajl il-mulej Alla tagħna, sewwew xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru glorja tiegħek. Iżda ferħa kbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie ssagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħa d-dnubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bla għeda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smawiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien jingħata biex minn rajh ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' li d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles mi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla Marija, ma' San Ġosepp, mal-apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek.
Bi Kristu, ma Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-għoliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art, ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Nitolbu.
Atina o Alla li tista' kollox li tqarbina li għamilna bis-sagrament tal-għid, tibqa' dejjem tamlinna l-ġid fir-ruħ bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Already.